daw l-affarijiet bażiċi li ħansemmu llum ħajjejnu għal fat loss, ħajjejnu biex nibdew jew inkomplu naħarqu x-xaħam tajjeb. Mela bħal dejjem ħopar il-minan tabib f'każ li jkollok kundizzjoni medika jew tieħu mediċini. Imma jekk nibdew minn sempliċement il-kafe, dan il-kafe isibu illi fost l-oħrajn jistimula ħafna nies biex jiċċaqalqu aktar matul il-ġurnata b'tali mod illi anka faċendi żgħar jien naf pereżempju tajt inħaffef il-pass aktar jiena u nipassiġġa d-dar. Inħaffef aktar il-pass pereżempju biex nitla t-taraġġ, biex ninżel it-taraġġ. Il-kafe sabu li jistimula dawn il-movimenti anka banali, jekk nista' ngħidulhom hekk, imma importanti illi jistgħu jaħarqu sa 800 kalorija fil-ġurnata. Ġifieri dak li bl-Ingliż ħanipprova nevita irriħillu. Dak li bl-Ingliż jgħidulu il-fidgeting, iwa, isibu li jiseħraqlek sa 800 kalorija aktar fil-ġurnata. U jgħiditli, prosit, mela il-kafe għal-min naturalment jaqbel miegħu il-kafe u għal-min m'għandux xi kundizzjonijiet li minħabba fihom il-kafe aħjar jevitaħ. Bħal pereżempju ngħidu aħna pressjoni għolja min ikollu palpitations, etc. Issa, tip oħra żgħira, sempliċi ma effettiva, hija illi aħna nevitaw la semmejna diġà it-taraġġ postijiet bħal lifts u mhux postijiet, sorry, affarijiet bħal lifts u escalators, etc. Il-fatt li aħna tlajna u nżilna li aħna ħaddimna speċjalment saqajna, is-saqajn huma l-ikbar muscles ta' ġisimna u dawk aktar ma huma jaħdmu aktar jużaw kaloriji. Mela jiena xorta tlajt solar ieħor, però għax klajt saqajja, għax klajt bit-taraġġ minflok bil-lift jew bl-escalator, diġà tajjeb għamilt anka pass ieħor il-qudiem għal fat loss tiegħi. Kemm importanti illi naraw illi norqdu jekk jista' jkun fl-istess ħin u nqumu l-istess ħin. Għax dan jaffettwa ħafna l-enerġija tal-għada. Mela jekk jiena nidra pereżempju norqod dejjem għal mod tal-kelma ħnivvinta ta' mill-10 ta' billejl sas-6 ta' filgħodu. Il-fatt illi bej wieħed u ieħor norqod kważi fl-istess ħin u nqum fl-istess ħin ġismi daħħaltu f'ritmu illi dak ir-ritmu isibu illi jgħin ħafna fl-enerġija tal-ġurnata. Jisu l-ġisimna tajniħ struttura bħal ma ngħidu pereżempju jien naf għal mod tal-kelma nikol f'dak it-tali ħin u nikol f'dak it-tali ħin. Anke jidħol l-irqad norqod f'dak it-tali ħin u nqum kemm jista' jkun f'dak it-tali ħin. U l-idejali jkun illi jekk ġisimna jidra jqum qabel l-alarm. Tajjeb dak huwa sinjal li kważi dera waħdu. Mela dik oħra għall-enerġija għax imbagħad l-enerġija ħattina l-aptit, ħattina il-kuraġġ u normalment ħattina anke dik ċertu determinazzjoni illi namlu anka l-eżerċizzju li għanna bżon għax għanna s-saħħa, għanna l-enerġija. Mela, norqdu u nqumu jekk jista' jkun fl-istess ħin. Illi naraw illi kull meta ġi xi ħaġa xi aptit jew xi craving, nixorbu tazza jew aktar ilma, jista' jkun ilma still, ilma sparkling, jista' jkun insidulu xi ftit lumi, tajjeb, però dal-ilma apparti li minnu nnifsu jerġa' jifriskana, re-energizing għaw min jgħidlu bl-Ingliż, tajjeb illi minkejja ma fiħx kaloriji, ġifieri as-saċ ma jtikx enerġija, tajjeb ma fiħx kaloriji għax l-enerġija tiġi mill-kaloriji fost l-oħrajn ejja nsejħula hekk. Però peress illi anka ħajkompli jgħinna illi nżommu mal-madwar 70% li ġisimna għandu bżonn, ġifieri aħna madwar 70% tagħna huwa ilma. Mela meta aħna qed nittoppjaw l-ilma meta aħna qed nixorbu, qed naraw li qed inżommu kemm jista' jkun raf li dawk il-livell li għandna bżonn. Allora ġisimna ħajfunzjona ħafna ħjar. Ibda mill-moħħ, spiċċa mill-ġisem u jekk inti xrobt minflok ma kilt ikel żejjed ovvjament ma żidx xaħam, anzi frankajt kaloriji żejda illi kieku mbagħad kien ikollok toqgħod jew tgawdihom fis-sens għax jiżidu ma' xaħam li għandna jew inkella rridu naħarquhom allura. L-ilma ħajjejna ħafna fil-fat loss direttament u indirettament. L-ilma ħajjin ħafna wkoll għax ma semmejtix importanti illi immaġina il-muscles tagħna huma pjanti, pereżempju. Meta aħna ħansaqqu l-pjanti daw ħajżviluppaw ħajikbru ħajkunu aħjar. Il-muscle tone tagħna, it-toning tagħna jiddependi ħafna minn dan l-ilma biex anka jgħin l-iżvilupp u s-sosten, ġifieri anka aħna mhux biss inkomplu niżviluppaw imma għall-inqas anka inżommu il-livell ta' muskulatura li għandna fl-imkien ma' ovvjament li naraw li qed niklu tajjeb. Issa x'inhu tajjeb għall-muscles tagħna, il-best friend tagħna, il-protein. Il-protein kif għedna ħafna drabi illi idealment naraw il qed jifforma madwar nofs l-ikel tagħna tal-ġurnata li ġej minn protein, aħna illi qed nagħmlu dan it-tip ta' exercise biex inżidu toning
u biex bekk nżidu il-metabolizmu, jiġifieri ġisimna kemm jaħraq kaloriji, tajjeb nżidu ir-rata tal-metabolizmu, mela ir-rata ta' kemm ġismi jaħraq kaloriji ta' kuljum, illi dan ħajwassal biex apparti li jkollna figura pulita, tajjeb, sexy, sejħila li trid, attractive, tajjeb, peress li daw it-tnej qed jolew mela t-toni l metabolizmu qed jonqos ix-xaħam u għal daqstant anka jekk il-miżin ma tantx juri li jkun hemm progress, ħafna nies jgħidulek imma mill-qisin, mill-inches, pereżempju mill-waist, mill-hips, mill-koxxa, kemm huma iżgħar, tajjeb, jew inkella kemm qed joqogħduli ħafna ħjar il-ħwejjeġ, kemm tajjart mis-sizes, anka jekk il-miżin itina sorpriża bħal pereżempju ngħidu aħna, anka jekk neħħejt 5 kilos, però iċ-ċans kbir huwa illi bħala inches ikun hemm ħafna iktar minn 5 inches bħala total tal-affarijiet li semmejna, bħal pereżempju ngħidu aħna case in point. Nagħmlu minn dak li jgħidu la 6-week challenge. This 6-week challenge l-iktar illi jidħlu għalija